Dawk l-ħazbu li ma tmim il-ġimma kien sejmajna l-interess fl-Ice Challenge kienu sejrin zbal. It-tnejn irreġaw kienu mijiet dawk li daħlu għall-sfida fostom l-Speaker Angelo Farrugia, il-kantanta Ira Losko u t-tenur Joseph Kalleja. Tellaw koll il-filmat tijaw jaqla barmi li l-makisa il-deputat meċċej tal-partijt laburista Tony Abela li nomina li l lombudsman sajt policino li l lis Mario Grek u l-presidenti emeriti u għomif u Għorċ Abela. Oħrajn komplew jamluwa fuq il-posta xol u fil-waqt li l-LLS baqet tirċiv il-maġoranza ta' donazzjonijiet ma naqsux l għall għallaq dit-Maltin ħasser. li flus dan dom jaqsmu bejtni għal zoċ soċetajiet li t-jamna għafna ġit poplu U dan kollu seħ fl-sfond ta' tweet li għamelna rissibt il-Papa Franġisku. Tweet li saret wara li l-kantanta Shakira id-nominatu għall-sfida. it tweet kien jiejt li n-nisrani jaffjati, ħajtu jimim lija batti ta' ġenerozita, ħafna drabi ma jidrux, bris il-proxmu.